L-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' John Paul Sofija qalet li żagħżugħ miet f'sit li ma kien ikkontrollat minn ebda awtorità regolatorja u din hija stampa ta' żbalji mill-ħoxnin li xi ħadd għandu dmir li jerfa' r-responsabbiltà. U dan għandu jkun l-Istat. NetNews staqsa lill-Ministru Michael Falzon xi jfisser għalih l-Istat, iżda fl-ebda ħin ma qal li l-Gvern huwa li naqas, anzi implika li kulħadd huwa l-Istat. X'inhu l-Istat għalik? L-Istat huwa kulħadd, kull wieħed u waħda minnha. Fl-istess waqt, il-Ministru Falzon irrifjuta li jwieġeb dwar min se jkun qed jerfa' responsabilità politika u qal direttament li ma jridx jitkellem dwar responsabilità. Ministru tkellimtu ħafna, però ħadd ma ġar responsabilità u ħadd ma qed jgħid li ħajġor responsabilità. Ma nixtaqx nidħol fuq argumenti fuq responsabilità, m'għandix inżid ma' dak li diġà għedlek fejn tidħol l-inkjesta, tajjeb? Dan minkejja li responsabilità politika hija l-iktar azzjoni li tista' tiżgura li xi ħaġa bħal din ma terġax tiġri għax ikunu ġew implementati r-rakkomandazzjonijiet kollha biex din il-Committee of Errors ma terġax tiġri.